Skont l-NSO, ir-rata tal-għolli tal-ħajja kif imkejla matul ix-xahar li għadda kienet tqarreb is-7%. Fil-verità mhix sorpriża għaliex id-daqqa tal-prezzijiet ilha tinħass xhur twal, iżda l-Gvern mu joffri ebda soluzzjonijiet. L-istatistika li ħarġet il-ħamis turi kif kellna żidiet fl-għolli tal-ħajja sa minn Diċembru tas-sena 2020 bil-prezzijiet jolew xahar wara l-ieħor għal kważi sentejn sħaħ. Dan ifisser ukoll li d-daqqa tal-inflazzjoni ilha ġejja sa minn qabel il-gwerra tal-Ukrajna. L-istatistika għal awwissu li għadda turi li l-akbar kontributur għall-inflazzjoni kien il-prezz tal-ikel. Dan wara li rajna żidiet fil-prodotti bażiċi kollha tal-ikel, buħut minnhom ikunu żidiet kbar ħafna għal prodotti tal-ikel li nużaw ta' kuljum. Imbagħad kien hemm ukoll żidiet fi prodotti oħra bħal apparat domestiku, ikel tal-annimali, prodotti tal-ħasil, amara u anke żeba. Fid-dawl ta' din is-sitwazzjoni estrema u inkwetanti, il-Forum Unions Maltin, il-General Workers Union, il-Konfederazzjoni ta' Trade Unions Maltin u l-UHM Voice of the Workers qed jitolbu laqgħa urġenti mal-Gvern sabiex ikun diskuss mekkaniżmu ġdid ta' żieda għall-għoli tal-ħajja. Din l-inizjattiva qed tittieħed ukoll fid-dawl ta' sitwazzjoni bla preċedenti li waslet sabiex il-kola fil-baġit li ġej se tkun qed titla' għal livell rekord ta' madwar 10 euro. Dawn il-unions li flimkien jirrappreżentaw eluf ta' ħaddiema ingħaqdu flimkien bħala front wieħed biex jippreżentaw proposta li permezz tagħha l-mekkaniżmu tal-kola ikun jista' jirrispondi għal ċirkostanzi bħal dawn filwaqt li jkun assigurati li ssir ġustizzja fl-interess tal-ħaddiema u ta' min ħaddem.